Insemmilkom u nistedinkom għal 15 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Forsi xi kultant namlu bħal ħafna ibda minni meta nirrabjaw. Ngħidu mhux anki Ġesu irrabja, almenu din hija l-idea li nieħdu mill-Vanġelu tat-tielet ħadd tar-Randan. Ġesu li jidħol fil-bitħa l-kbira tat-Tempju u bċertu illa jkeċċi minnha il-bejjija tal-bejjem u s-sarrafa tal-flus. Ġest li fakkar kelma talla fil-moħħ tal-Apostli, kelma li kienet tgħid il-ħeġġa għal darek kilitni. Forsi għalina din il-ġrajja tidher stramba, imma l-ġest ta' Ġesu mhuwiex biss żvog ta' xi rabja inkontrollata, imma huwa ġest kieku ngħidulu aħna profetiku. X'sens għandu dan il-ġest ta' Ġesu li jkeċċi il-bejjija mit-Tempju? L-ewwel nett irridu nżommu quddiem għajnejna li fil-bitħa l-kbira tat-Tempju neċessarjament kien hemm il-bejjija tal-bejjem li kellhom ibigħu il-bejjem għas-sagrifiċċji lut fit-Tempju. Il-kult tal-lut kien sagrifikali. Kien neċessarju wkoll li jkun hemm is-sarrafa tal-flus għaliex kull min kien jitla jinvista t-Tempju ta' kull sena kien iħallas it-taxxa tat-Tempju u kellu jbiddel il-munita in vigore, il-munita Rumana, mal-munita Ludija. Dik il-munita li kienet tiġi aċċettata bħala ħlas għat-Tempju. Jista' jkun illi f'dan il-beħ u f'dan it-tisrif ta' flus kien hemm xamma ta' korruzzjoni. Kien beħ u tisrif immexxi mis-Saduċej illi l-aktar ħaġa importanti għalihom kien il-but tagħhom. Allura jista' jkun li b'dan il-ġest profetiku Ġesu jiddenunzja il-korruzzjoni fl-establishment reliġjuż ta' żmienu. Ma ovvjament il-ġest għandu sens aktar profond. Juri il-ħeġġa ta' Kristu għal dar missieru. Mhux tant tat-Tempju tal-ġebel imma l-ħeġġa ta' Ġesu li jagħmel f'kollox u sal-aħħar ir-rieda tal-missier. U x'kienet ir-rieda tal-missier illi joffri ġismu it-Tempju veru ta' Alla bħala sagrifiċċju perfett għal fidwa tagħna fuq is-salib imqaddes fuq l-għolja tal-Kalvarju. Mhux ta' b'xejn illi meta l-lut jitolbuh sinjal Ġesu jgħidilhom ħottu dan it-Tempju u fi 3 ijiem nerġa' nibnieh. Hija allużjoni ċarissima, profetika, għal dak li Ġesu kellu jgħaddi minn għalih, minn rajh, għall-imħabba tagħna. Il-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Ejjew f'dan il-ħadd nġibu quddiem għajnejna din il-ħeġġa ta' Ġesu li jagħmel ir-rieda tal-missier sal-aħħar. Nitolbuh il-grazzja li bħalu wara li narfu ir-rieda tal-missier, passjoni tal-qalb u tal-moħħ nagħmluha u ngħixuha. Nsemmilkom il-mulej jagħtikom is-sliem.